ما تطلع تيجوا جوا بس ايام appena dall'iscola, ok? ġabruhom tas-sella mhux bħala. Appena dall'iscola. Ġabruha dik il-għalqa, hawnhekk ma ġabruhx. لا جبروها Hemm dik ma din le. ما جبروه سوا Le hemmhekk ħamrija jidher. Għasafar, s-sordu. تعيالي شو ترى باتوا ويسبر ويفاينا ġabruha. Għax issa dak sar dak il-dana u l-konkos. Katusa fin-nofs. Ma għadux ħafru fil-ħamija. لا دايما لا عيالك من اللي يقعدوا يحفروا حتى كان رايتهم كيف عملوها tal-kaxxi أو tal-dam tal-art ma jtaqbux mal-art Xejn. jorbtuha mal-konkos. Tara bil-qeda la tarax minnu. Jitla tontek u bat fuq jiftaħ palma u d-dum tiġi tirħamu dal-tratt. Bedet jaħmu television. ġebel moħruġ minnu kien. Ekk, għallin għassura. Innantu minn fuq il-mobile u għedda jgħamilla t-dej politiku l-wuta. Il-bicċa jgħamilla kamraw, ma domux permess. Ġili għatmu ftit ġol gazina, ma xed mortaletti za. Xifittex biex jibbu l-medju. U danger. Weblux għallim.
Ta' Malta biss. Ta' Malta biss qed jgħidli. Ta' Malta biss. Għax il-biraħ kien hemm barranin. Dak li għamlu. Il-port. Il-biraħ sbieħ kienu. Dak li għamlu l-belt. Fejn u Luka, Sabiħa di. Reġaro, għala s-sakut ferrex. U dak tal-għu sajk ma l-emmek pozi. Is-saqwa sem fuq. Is-saqwa. Ġazawa bom. Għadet. Semmiku kolla. Nice il-color. Colors, wow, yellow. Yellow, blue, nice. Wux jek jom. Ta' tfal u. Nice colors. Nice colors. Nice colors. So. Ajma, ġandi bieħ dak iż-żajr. Sabiħ u għol, għankomment sabiħ. Tal-blu. Ikfa tal-blu għol. Għana sabiħa. Issa tisparaw la biex għandu. Kamra l-oħra, ta' kamra l-oħra. Għadaw tajbiet, t-toba jinħalqux.
Dawne, tal-ġimgħa naħseb jew ta'
ta' l-lob tal-nar għanna issa tliet wimijiet tradizzjonali din id-darba mill-naqta soċjali Madonna ta' Nutrina 25 għaqda tal-nar 25 ta' Novembru Zejtu u Mount Carmel Fireworks Factory Missouri.
tlet-twiliet tradizzjonali minn għaqda soċjali mal-Madrina għal-Darxin għaqda tan-nar 25 ta' Novembru żejtu u Mount Carmel Fireworks Festival ta' Żurrien. Għaddu issa għal-Unja li student darba ser segwu dik intanna bis-St. Catherine Fireworks Factory Żurrien. L-introduttur tal-ħarġerija tradizzjonali tnejn il-Kummissjoni tal-Grazzja Ġabbar għaqda Madonna tal-Grazzja